Il-familji Maltin u Għawċin huma fost l-aktar li se jingħataw sosten fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li ħabbar il-Gvern. Kull persuna li għandha l-fuq minn 16-il sena se jingħatala voucher ta' €100 biex jintuża f'post ta' akkomodazzjoni turistika, ristorant jew negozju li għalaq waqt il-pandemija. Din se tfisser spinta ta' €34 miljun f'dawn it-3 xhur. Il-voucher se jinqasam f'5. Bl-ewwel €80 jistgħu jintefqu f'lukandi u ristoranti fost oħrajn u l-kumplament, jiġifieri l-€20 li jifdal, jistgħu jintefqu f'negozju li għalaq waqt il-pandemija, bħal ħanut tal-ħwejjeġ jew ħanut li joffri servizzi ta' żbuħija, bħal dawk li jagħmlu dwiefer u x-xahar. B'din il-miżura koppja f'Malta se tirċievi voucher ta' €200 u familja b'żewġ titfal ta' 16-il sena l fuq se tirċievi €400 li jridu jintefqu sal-aħħar ta' wissu. Għat-tielet darba il-Gvern se jibgħat ukoll ċekk f'rifużjoni ta' taxxa lil ħaddiema kollha. Għaldaqstant, familja medja fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu se jirċievu ma' €328 biex jgħinu lin-negozji f'Malta u f'Għawdex u jsostnu t-turiżmu intern. Din il-miżura se tiswa €11 miljun u minnha se jibbenefikaw il-fuq minn 210,000 ħaddiem. Dan ifisser li fuq medda ta' 3 snin b'din il-miżura biss il-Gvern se jkun rat lil dawk kollha li jaħdmu madwar €35 miljun. Il-prezz tal-petrol u diesel se jorħos b'7 ċentesmi għal kull litru. Dan huwa l-ikbar tnaqqis f'daqqa li qatt sar fil-prezzijiet tal-fuel. Issa li tneħħew ir-restrizzjonijiet u n-nies qed jerġgħu ikomplu bir-rutina tagħhom, il-Gvern iddeċida li jraħħas il-prezzijiet tal-fuel. Din il-miżura se tiswa €7 miljun. F'dan l-ikbar tnaqqis li qatt sar, il-prezz tal-petrol se jonqos għal €34 ċentesmu għal kull litru, filwaqt li l-prezz tad-diesel se jonqos għal €21 ċentesmu għal kull litru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.